Fi żmien 6 xhur il-ħaddiema minn Mal-Air Malta mistenni jonqsu b'aktar minn 500 wara li dawn aċċettaw l-iskemi tar-tirar kmieni u l-iskemi tar-tirar volontarji offruti mill-Gvern. Il-Gvern kien kostret joħroġ dawn l-iskemi minħabba l-pjan li kellu jagħmel lill-Unjoni Ewropea. Is-sitwazzjoni fl-Air Malta waslet f'dan l-istadju minħabba tmexxija ħażina u d-deċiżjonijiet ħżiena illi ttieħdu fl-aħħar snin. Il-ħaddiema membri tal-General Workers Union aċċettaw li jkunu parti minn dan il-pjan ta' salvazzjoni anke jekk dawn ma kellhomx jaqsmu xejn mal-istat illi tinsab fih l-Air Malta bħalissa. Apparti dawk li aċċettaw l-iskemi tar-tirar kmieni jew dawk volontari, hemm l-50 impjegat ieħor li applikaw għal impjeg alternattiv fis-settur pubbliku. Skont il-Ministeru tal-Finanzi, fil-ġranet li ġej mistenni jkun hemm aktar tnaqqis ta' ħaddiema fis-sezzjoni tal-management u tal-cabin crew u li wkoll huma parti minn dan il-pjan ta' salvazzjoni. Madankollu fl-istess ħin li għaddejjin dawn l-iskemi biex anqas ħaddiema jibqgħu jaħdmu mal-Air Malta, il-Gvern appunta diretturi barranin b'salarji fenomenali biex imexxu lill-kumpanija. Sa dan it-tant l-Air Malta ħabbret li ħolqot 135 post ġdid fil-kumpanija illi għalihom tiġi applikaw 237. Tonio Fenek qal illi kollox miexi skont kif ippjanat.